Fiż-żona pittoreska tal-Bitnija bi proġett ta' 85,000 euro f'fondi Ewropej ġew inawgurati x-xogħlijiet ta' restaw li saru fuq il-Knisja tal-Familja Mqazza. Xogħlijiet li ħadu kważi 6 xhur u l-inkludew ħidma fuq il-faċċata u l-ġnub tal-Knisja, il-fonti Spizju, il-Kampnar u t-Suntier. Din il-Knisja mbniet kważi 100 sen ilu mir-residenti stess tal-Bitnija fl-1920 fuq disien ta' Salvu Zara u issa tkopri madwar 70 familja b'qudiesa kull jum. Din hija l-ewwel darba li l-Knisja għaddiet minn fażi daqstant estensiva ta' restawr. Il-proġett ġie inawgurat il-ħadd filgħodu mis-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia, mill-Isqof Awżiljarju Joseph Kalja Kurmi u mis-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta Michael Patch Ross. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia spjega li r-restaw tal-Knisja tal-Bitnija huwa parti minn proġett ikbar ta' konservazzjoni tal-Wirt Malti li bih qed jissaħħu wkoll il-komunitajiet. Il-kunċett ta' identità Maltija, identità Ewropea, illi tant għandna bżonn illi nżommu fil-pajjiż, imma wkoll il-kunċett ta' komunità, illi l-Knisja wkoll għandha rwol illi taqqad komunità u dawn il-fondi propju bir-restawr ta' dawn il-knejjes jagħtu lura dan il-patrimonju kulturali u wirt storiku lill-poplu Malti u għawċi kollu. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta Michael Patch Ross tenna kemm il-kooperazzjoni bejn il-Gvern u l-Knisja fi proġetti bħal dawn hija importanti. Is-saħħa kemm tal-Fondazzjoni għall-Patrimonju Kulturali kif ukoll bl-għajnuna tal-Gvern irnexxina nteppjaw dawn il-fondi ma' Regional Development li jammontaw l-iktar minn 2 miljuni fosthom din il-Knisja tal-Bitnija ġiet irrestawrata u inawgurata llum. L-Isqof Awżiljarju ta' Malta tenna l-importanza li nieħdu ħsieb il-patrimonju ta' pajjiżna, speċjalment knejjes u kappelli fi bliet u rħula Maltin u għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.